Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Infetħet it-tieni edizzjoni tal-Gozo Green Energy Expo, inizjattiva ambjentali tas-soċjetà fil-Armonika Leone. Dan il-proġett se jkun qed jesebixxi l-aħħar żviluppi għal soluzzjonijiet alternattivi ta' enerġija sostenibbli f'Għawdex. L-Expo qed issir fl-ewwel ċentru tal-konferenzi u esibizzjonijiet f'Għawdex permezz ta' fondi Ewropej. Din il-faċilità qed tkun magħmra biex tospita varjetà ta' avvenimenti minn konferenzi tan-negozju għal wirjiet kulturali u intraprendorjali. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li hu fiduċjuż li Għawdex jista' jkun fuq quddiem f'soluzzjonijiet ta' enerġija sostenibbli u jikkontribwixxi għall-isforzi ġenerali ta' Malta lejn futur aktar ekoloġiku. Expo li propju qiegħda tkun parzialment finanzjata minn fondi Ewropej, però aktar minn hekk ukoll qiegħda tintuża issa ukoll il-Conference and Expo Center l waħda tax-xorta tagħha ġewwa l-Gżira ta' Għawdex li lan tagħha huwa wkoll li attira turiżmu u niċex ta' turiżmu speċifiku b'mod partikolari dawk li huma affokati fuq il-konferenzi u għaldaqstant hawnhekk għandna venue ġdida, faċilità ġdida wkoll li anke permezz ta' dawn il-fondi ser tkun tista' tintuża mill-lawċin, però aktar minn hekk minn dawk kollha li jżuruna u li jkun jeħtieġilhom tali faċilità. Il-Ministru semma diversi proġetti importanti li qed jiġu implementati permezz ta' Eko Għawdex u l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali, bħal proġett InCircle li permezz tiegħu imbena ġibjun li jasal fuq minn 500 metru kubu ta' ilma li sien lil bdiewa fit-tisqija tal-prodotti agrikoli lejn in-naħat ta' Santa Luċija. Huwa semma l-proġett BioBlue li permezz tiegħu Eko Għawdex flimkien mal-Università ta' Malta u l-Università ta' Catania qegħdin jaħdmu permezz l-aħħar teknoloġija sabiex jinaqsu l-effetti tal-microplastics li jħammġu l-bajjiet u l-ibħra tagħna u li jkollhom effett negattiv fuq il-fawna u l-katina tal-ikel. Il-Ministru fakkar li fil-livell Ewropew Għawdex intażel ukoll bħala wieħed mill-mid belt sabiex isiru climate neutral. Huwa spjega li dan jinvolvi tibdil ta' kif nużaw l-enerġija u wkoll kif nivvjaġġaw minnu lejn Għawdex u f'Għawdex stess.